Fis-seduta parlamentari ta' tlieta filgħaxija l-Ministru għad-Dialogu Soċjali Helena Dalli qalet li dmir il-politiċi għal jħottu l-preġudizzji illi naqsu d-dinjità tal-persuna. Il-Ministru Dalli qalet li tħossa gburija li qed tressaq dan l-abbozz tal-liġi dwar l-Unjoni Ċivili quddiem il-Parlament. Ix-xogħol ta' kull politiku f'demokrazija u li jissalvagwarda drittijiet u d-dinjità ta' kull persuna. Xogħolna hu li nwaqqgħu il-ħitan tal-preġudizzji, li nwaqqgħu il-ħitan illi jostakolaw l-aċċess għad-drittijiet ta' xi wħud, li jnaqsu d-dinjità ta' wħud minna fis-soċjetà tagħna. Il-Ministru Helena Dalli sostniet ukoll li l-omosessualità mhijiex realtà ġdida u saħqet li meta l-Partit Nazzjonalista kien fil-poter qatt ma ħa passi fuq din il-kwistjoni. Inti kellek il-poter li tagħmel xi ħaġa, li tbiddel l-affarijiet. Meta kontu fil-gvern u stajtu ressaqtu l-liġi transgender, konkretament stajtu tagħmlu xi ħaġa, għax ma miltuwix. Il-Ministru semmit każi fejn persuni gej ġew mċaħda minn impjiegi u żiedet tajt li fl-Unjoni Ewropea Malta qiegħda fit-tmien post f'dik li hija diskriminazzjoni fuq il-post tax-xogħol minħabba l-orjentazzjoni sesswali. B'hekk hija ddikjarat li permezz ta' din il-liġi ser tonqos id-diskriminazzjoni fis-soċjetà Maltija. Kull koppja li tidħol fl-Unjoni Ċivili se jkollha dawn l-istess drittijiet. Għaldaqstant se tispiċċa id-diskriminazzjoni kollha li kienet teżisti sal-lum ibbażata fuq l-orjentazzjoni sesswali tal-individwi f'koppja. Intant il-Ministru Helena Dalli ħabbret li l-konferenza tal-Assoċjazzjoni Internazzjonali tal-Lesbjani u l-Gejz li kellha ssir fi New Zealand ser isir f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil deċida li attakka lil Partit Laburista li skont huwa qed juża l-komunità gej għal gwadan politiku. Il-Partit Laburista aktar interessat illi juża il-komunità gej f'pajjiżna għal gwadan politiku tiegħu milli jagħti drittijiet ġodda lil komunità gej. Fl-istess nifs li jgħid dan għażel li jitkellem dwar l-importanza ta' din il-liġi li qed iressaq Gvern Laburista u li ma tresqet qatt minn gvern preċedenti. Imma għaliex il-Parlament tagħna ser jagħmel liġi fuq koppji gej? Ir-risposta li nagħti jien hija illi n-nies jaħsbu ftit fuq kif persuna gej tista' tkun it-tifel tagħhom, it-tifla tagħhom, in-neputija tagħhom, xi ħadd illi joqgħod ħdejhom, xi ħadd illi jħobbuh, allura naħseb illi jibdew jaħsbuha għal kollox b'mod differenti fuq l-importanza illi issir liġi bħal din. Aktar milli jiftaħar bla kwist li ser tagħmel il-komunità gej permezz ta' din il-liġi, Simon Busuttil jiftaħar kif nhar it-tnejn ittieħdet deċiżjoni favur l-Unjoni Ċivili mill-Partit Nazzjonalista li skont l-istess Simon Busuttil ser jagħmel pass il quddiem fil-mod ta' kif il-partit iħares lejn dawn il-persuni. Minkejja dan il-kap tal-Oppożizzjoni qal li kien ser jippreżenta qatt ta' emendi għall-abbozz tal-liġi kif ippreżentat.